Jekk il-Prim Ministru Joseph Muscat verament għandu għal qalbu t-tisħiħ tad-demokrazija, tal-istituzzjonijiet u tħaddim tar-rule of law, kien wettaq immedjatament ir-riformi meħtieġa li l-oppożizzjoni issa ilha żmien turih li jeħtieġ li jsiru immedjatament. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li fl-intervista tal-ħadd wiegħed li anke mill-oppożizzjoni lest jistinka biex din ir-riforma tidħol fis-seħħ. Jekk mhux kapaċi jagħmel għall-gvern, nagħmluha aħna mill-oppożizzjoni. U dan għaliex il-Ministru għall-Ġustizzja u Imboniċi falla fil-ħidma tiegħu u ma ressaqx l-abbozzi tal-liġi għar-riforma. Joseph Muscat saħansitra għażel li jitlob lil Venice Commission for Democracy Through Law biex tagħtih il-pariri. Dan fatt ta' umiljazzjoni u attentat biex it-tibdil meħtieġ idum biex jidħol fis-seħħ. Mar il-bieraħ u l-Kummissjoni Venezia jgħidula kitbilhom għallhom aħna ma nifmux, tuna parir intom, ħalli niprovaw insewwu dil-ħerba li għamilna ċertifikat tal-mistħija. Li kieku Joseph Muscat mhuwiex superf kif qed jgħid kien jilqa' l-istedina tal-Oppożizzjoni u jidħol f'diskussjoni serja fil-Parlament, ħaġa li qed jaħrab u jibża li jagħmel u ma kienx hemm il-bżonn li jmur għand il-Venice Commission biex isiru r-riformi u jitressqu l-emendi fil-liġi.